Fil-maratona ġbir ta' fondi tal-miliet li saret il-ħadd, il-partit ta' Bernard Gregg ġabar ftit iżjed minn 324,000 euro. 80,000 euro nqas minn waħda mill-aħħar ġabrit taħt it-tmexxija ta' Idrin Delija. Meta wieħed iqabbel kemm ġabar il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar maratona tiegħu mas-somma miġbura sentej ilu, jista' jikkonferma li Bernard Gregg ġabar nofs is-somma ta' kemm kien ġabar Adrian Delija. Din is-somma miġbura mill-Partit Nazzjonalista tkompli ma' xejra negattiva li ħall-partit immexxi minn Bernard Gregg. Mill-bidu ta' Ottubru l-hawn minn meta Gregg ħatmun tal-Partit Nazzjonalista, diversi kunsilliera u eks uffiċjali telqu jew irriżenjaw mill-istess Partit Nazzjonalista. L-aħħar minn sensiela kien Angelito Xiberras, li wara 30 sena jimmilita fil-Partit Nazzjonalista u kien anke direttur tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit. Il-ġimgħa l-oħra ħabbar li qatta l-karti minn mal-Partit ta' Bernard Gregg.